Inselmilkom, illum it-tnejn 10 ta' Awwissu, festa ta' San Lawrenz, djaknu u martri u patrun tal-foqra. Nilqakom fil-bidu ta' din il-ġimgħa għall-Qudiesa u r-Rużarju mmexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jgħidilna fejn inkun jien hemm ikun il-qaddej tiegħi. Bl-interċessjoni ta' San Lawrenz li hija it-tagħlim ta' Kristu sal-mewt bil-martirju, nitolbu lil Mulejsa biex isaħħaħna fil-fidi u l-valuri nsara biex nirbħu l-idejat folot ta' żminijietna u nwaslu lil Kristu lil dawk li huma qaċċana għall-imħabba vera. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-paċi magħkom. Nagħmlu llum il-festa ta' San Lawrenz, djaknu u martri biex nistgħu niċċelebraw kif ixraq din il-Qudiesa ħuti u narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom il-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla fl-ola ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla s-Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bil-Missier. Inti tneħħi drubit tad-dinja ħenna lina, inti tneħħi drubit tad-dinja ilqat tal-btana, inti qiegħed fuq il-lemmin tal-Missier ħenna lina, għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla, intħeġġiġt bimħabtek il-San Lawrenz għaddej kbiru fidil fil-Knisja tiegħek li kiseb il-glorja tal-martirju, għammel li nozzu dak li huwa ħabb u nimxu fuq it-talim li tagħna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tinjetra ta' San Pawlu Apostlu lil Korintin. Ħuti, jien dan ngħid, min jiżra ftit jaħsad ftit, u min jiżra ħafna jaħsad ħafna. Kull wieħed għandu jagħti skont ma jidhirlu u min rajh, mhux fuq il-qalb jew bil-fors, għax Alla jħobb lil min jagħti bil-ferħ. Alla mbagħad għandu l-ħila li jfawwarkom b'kull xorta ta' barka, hekk li dejjem u f'kollox ikollkom kull ma hu biżżejjed għalikom u jibqalkom ukoll għal kull opra tajba. Mela hu miktub. Huwa qassam bil-kotra u tal il-foqra. Il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem. Dak li lil min jiżra jagħtih iż-żerriegħa u l-ħobb sal-ikel, jagħti u jkattar iż-żerriegħa lilkom ukoll u jżid il-frott tal-ġustizzja tagħkom. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm se ngħidu flimkien, ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Ħin il-bniedem li jħenn u jislef. Ħin il-bniedem li jibża mill-mulej, li jitaxxaq sħiħ bil-kmandamenti tiegħu, kbir fuq l-art ikun in-nisel tiegħu, in-nisel tat-tajbin ikun imbierek. Ħini il-bniedem li jħenn u jislef. Ħin il-bniedem li jħenn u jislef, li jmexxi ħwejġu bir-reqqa, għax il-ġust qatt ma jintemm, it-tifkira tiegħu tibqa' għal dejjem.
ħini il-bniedem li jħen u jislef. Xejn ma jibża minn aħbar ħażina, qalbu qawwija bit-tama fil-mulej. Qalbu sħiħa ma jibżax, sa ma jara mxejjen il-għadu tiegħu. Ħini il-bniedem li jħen u jislef. Iqassam u jagħti lill-foqra, il-ġustizzja tiegħu tibqa' għal dejjem. Is-saħħa tiegħu tikber fil-ġieħ. Ħini il-bniedem li jħen u jislef. Min jimxi warajja ma jimxix fid-dlam, imma jkollu d-dawl tal-ħajja, jgħid il-mulej. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu fis-sewwa ngħidilkom jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut, hi tibqa' waħedha, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Min iħobb il-ħajtu jitlifha, imma min jobgħod il-ħajtu f'did-dinja jżomma sħiħa l-ħajja ta' dejjem. Jekk xi ħadd irid jaqdini, dan għandu jimxi warajja, u fejn inkun jien hemm ikun il-qaddej tiegħi. Min jaqdi lili lilu missieri iweġġaħ. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Wara San Pietru u San Pawl huwa San Lawrenz il-qaddis martri ta' Ruma li hu l-aktar magħruf hemmhekk Ruma. Ftit nafu fuq San Lawrenz, imma l-ftit li nafu huwa biżżejjed biex nifhmu għaliex huwa qaddis għażiż. Kien magħżul mill-Papa Sistu II bħala djaknu, anzi biex ikun l-ewwel wieħed minn 7 djakni għas-servizz tal-Knisja ta' Ruma. U dak iż-żmien il-Knisja kienet għaddejja minn persekuzzjoni kbira. U fis-sena 257 l-Imperatur Valerjanu kien ħareġ editt li bih ikkundanna għal mewt l-isfijiet, is-saċerdoti u djakni tal-Knisja. Ried jaqret lill-Knisja. U għalhekk ftit ta' żmien wara kien proprju fis-6 ta' Awwissu tas-sena ta' wara illi meta l-Papa Sistu kien qed jiċċelebra fiċ-ċimiterju ta' San Kallistu, arrestawh flimkien ma' xi djakni oħra u ftit wara qatluh. Imma hemm dialogu interessanti bejn il-Papa u Lawrenz li kien djaknu tiegħu li rrid illi jissieħeb miegħu fil-martirju. U l-Papa jgħidlu ftit ieħor, ftit ġranet oħra u inti tgħaddi minn martirju anzi minn mewta ħarxa. Li hemm interessanti wkoll mbagħad meta fil-fatt jasal għal martirju San Lawrenz u r-rakkont ta' meta xtaqu minnu l-Imperatur ried minnu illi iġiblu it-teżori tal-Knisja. U San Lawrenz talbu 3 ijiem sakemm jista' jġibhomlu kollha. San Lawrenz kien djaknu kien jew ħsieb kellu sib ta' proprjetà tal-Knisja, ta' teżori tal-Knisja, kien joħsib anki il-foqra bħala djaknu.
U li għamel San Lawrenz huwa qassam il-ġid lill-foqra. Imbagħad sejħilhom, allura kien hemm il-foqra mordanis għaddejjin minn tbatija, ħadhom miegħu u meta staqsewh ġibthom it-teżori għalilhom dawn huma it-teżori tal-Knisja. Dawn il-foqra, dawn kollha li għaddejjin minn tbatija. Bihom il-Knisja hija aktar sinjura mill-imperu. Reazzjoni kienet violenti għaliex titwara fil-fatt qatluh mewta mill-iktar ħarxa jgħidu illi xwef fuq gradilja imma u baqa sal-aħħar jagħti xhieda għal Kristu. U jgħid Sant Awustin fuq ħabb lil Kristu f'ħajtu sar jiġbaħ lil Kristu f'mewtu. Fil-fatt wara l-mewt tiegħu u ftit snin wara kien hemm konverżjonijiet kbar anke f'Ruma li kienu marbuta miegħu mat-talb tiegħu u devozzjoni diġà kbira leh. U San Lawrenz huwa eżempju ta' dak li smajna l-Ġesu jgħid fl-Evanġelju tal-lum jekk il-ħabba tal-qamħ ma taqax fl-art u tmut tibqa' waħedha, imma jekk tmut tagħmel ħafna frott. Sa x'jallimna lilna għall-ħajja tagħna? Ħansemmi żewġ affarijiet li huma importanti. L-ewwel nett ix-xhieda li għandna nagħtu f'ħajjitna. San Lawrenz kien jagħti xhieda l Ġesu f'ħajtu u anki f'mewtu bil-martirju. Lilna jallimna li aħna wkoll msejħin biex f'ħajjitna nagħtu xhieda għal Ġesu u nagħmlu dan bla biża'. Kultant ikun hemm min qisu jiddieħaq minnu nisrani jew fl-apert jgħid li jemmen u juri tassew li jemmen fil-valuri nsara anke fis-soċjetà tagħna. Imma importanti fid-dawl anke ta' dan il-qaddis martri li niftakru. Jekk jiena ngħix tassew ta' nisrani u nagħti xhieda bis-serjetà ta' ħajja nisranija. Ikun hemm min jiddieħaq bija jew għani aċċajt jew redikolu. Il-problema mhix tiegħi, imma tiegħu jew tagħha. Għalhekk aħna dawn il-martri dejjem jagħtuna eżempju ta' kif aħna għandna nagħtu xhieda mingħajr biża'. M'għandniex għalfejn nibżgħu qatt li nistqarru lil Ġesu u dak kollu li Ġesu għallimna. U t-tieni ħaġa li nitalmu minnu hija kif kien iħares lejn it-teżori tal-Knisja. Li bħalu aħna wkoll il-foqra, in-nies vulnerabbli, in-nies li għaddejjin minn tbatija ikunu tassew it-teżori tal-Knisja. Aħna għandna id-dmir li nħarsu il-patrimonju artistiku kulturali tal-Knisja, anki l-oġġetti li huma teżori. Ma rridu niftakru li l-ikbar teżori fil-Knisja, teżori l-iktar eżiż huma n-nies, huma l-persuni u speċjalment dawk li għaddejjin minn tbatija. Dawn huma l-patrimonju tal-Knisja kontinwament, il-Knisja hija s-servizz tagħhom u allura bħal San Lawrenz għandna dejjem ngħidu dawn huma t-teżori tal-Knisja u bħalma qal San Pawl illum it-tieni ittra li Korintin nifirħu għax ngħinu lil dawn in-nies. Alla jħobb il-min jagħti, il-min jaqdi bil-ferħ. Nitolbu din il-grazzja San Lawrenz illum biex jgħinna ħalli nagħtu xhieda tas-sew ta' Ġesu bil-ħajja tagħna u nuru tas-sew din ix-xhieda bl-għażla li nagħmlu ta' dawn it-teżori tal-Knisja li huma l-foqra u dawk kollha li għaddejjin minn xi tbatija.
Ir-rissussa tal-bit tagħna lill-Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek, ejna biex tkompli ix-xandar il-kelma tiegħek lill-ġnus kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għatina li fuq l-eżempju ta' San Lawrenz aħna dejjem nagħtu xhieda tal-fidi tagħna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamil mulej li aħna nħarsu lejn dawn kollha li huma fil-bżonn, il-foqra, in-nies morda, in-nies vulnerabbli, nies li għaddejjin mid-batija bħala t-teżori tal-Knisja u ngħinuhom għax fihom naraw lilek nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn il-ġranet u dawk li ġarbu it-telfa ta' xi ħadd għażiż għalihom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex dejjem inkomplu nieħdu bis-serjetà u b'responsabbiltà il-miżuri neċessarji għal ħarsien tas-saħħa u tal-ħajja tagħna u tal-oħrajn nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattalb li qed nagħmulek illum u bl-interċessjoni ta' San Lawrenz żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbirek Alla għal dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbirek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lill-Alla il-bissier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Irresqu quddiemek mulej l-offerti tagħna fil-ferħ tal-festa ta' San Lawrenz fit-tieba tiegħek ilqaħħom u għamel ikunu għalina tajnuna s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej maqakom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Nisu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajra li San Lawrenz bħal martirju għall-isqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta tur il-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn imdajjef u ssaħħaħ lil minnu nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixed għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lill-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smew tal-art mimlija bi glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Min ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intilgħin ta' kull tusija, qaddes għalhekk nitolbu tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien singħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Hekk ukoll wara li klaħa il-kalċi reġarat il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jxxeret għalikom u għal-bnedmin kollha l-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Mario, mal-Isqof Maħtur Anton, miegħi qaddejt tiegħek minn ma jistħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġin Qazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli ma' San Lawrenz u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missieri tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, u la daħannix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li intrid fiha, int li tgħixu s-santan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Nagħtu il-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħinna lina. ħaruf talla li tneħħi dnubiet tad-dinja atina il-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikra tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Ġisem ta' Kristu ħaresni ħajta dejjem.
flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bil-ħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, issa li tmajtna bid-don għaddis tiegħek fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex dawn il-misteri li aħna l-qaddija tiegħek iċċelebrajna fil-festa ta' San Lawrenz ikattrunna l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku il-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Alla tana isma t-talb tana ejna u jaqafmana glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina li inti omna għalik jisma t-talb tana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna d-dobitna ħarisna minn nar tal-infernu u ġeneral kollha u jien dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar li s-Sitna Marija li kienet tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jda fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, ħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, taħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mpirek kif rotta ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin,
issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Ispiritu Santu. Kif kemm il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina li inti jomna li kisma tal-tana dak it-twilet għanina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infen hu ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru tal-ferħ meta sittna Marija marit iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missinna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lil Ibnu lil Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissimorina li inti jomna li kisma tal-tana dak it-twilet għalina li tikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infen u ġenna l-erbeħ kollha u dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-ferħ meta sina Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlehem. Issirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kimberk inti fost in-nisa mbirek ifrott ta' ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlob għalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana.
tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lill Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissimorina li inti jomna li kisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru tal-ferħ meta sitna Marija preżentat il-bina Ġesu fit-tempju. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidis għal-tnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Gloria lil Missieru lil Iben u lill Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissimorina li inti jomna għalik jisma tal-btana ta' kitwilet għalina rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobietna ħarisna minna tal-infern u ġenna l-irbeħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija tilfet il-bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missienna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tidis għal-tnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denija, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-dinbin issa u fis-sija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija kiberk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla
اطلب لينا مدنبين الصوف السيات الموتان أمن Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم الله اطلب لينا مدنبين الصوف السيات الموتان أمن Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم الله اطلب لينا مدنبين الصوف السيات الموتان أمن Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم الله اطلب لينا مدنبين الصوف السيات الموتان أمن Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم الله اطلب لينا مدنبين الصوف السيات الموتان أمن Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم الله اطلب لينا مدنبين الصوف السيات الموتان أمن Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم الله اطلب لينا مدنبين الصوف السيات الموتان أمن Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmijak, berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuftijak Ġesu. قديسة مريم الله اطلب لينا مدنبين الصوف السيات الموتان أمن Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Ispiritu Santu. كيف كان من البدو السو ديم ويبقى لديم تديم أمن Marija Santismorina l-inti omna li kisma tal-btana, dak li twilet għalina li tikun bnidem bħalna u Ġesu għaffrinna dubietna ħarisna minnar tal-infern u ġenna l-erweħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana taħnina ħajjaħlewa u tamatana slima lik. Li kienajtu għaliex aħna t-turufnatu li teva. Li nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avokata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek ta' ġuf tiegħek. U ħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema da fl-art. خبزنا كل يوم أتينا اللوم فرنا ذنوبيتنا بحال ما نغفر المنوهات علينا لا تدخلنيش في التجريب ازدهلسنا من الدنيا أمن Slima lik Marija bi grazzi mimlija murejmija berk inti fost in-nisa mbirek ifrotta ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم الله اطلب لينا مدنبين الصوف السيات الموتان أمن Gloria lil Missieru lil Ibn u lill Ispiritu Santu. كيف كان من البدو السو ديم ويبقى لديم تديم أمن Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. الدول تديم يدي فوق Jistriħu fil-paċi. أمن Mulej ħnina. مولاي هنينا Kristu ħnina. كريستو هنينا Mulej ħnina. مولاي هنينا Kristu smana. كريستو سمعنا Kristu l-qattal btana. كريستو القتل تانا Missir eternalla. هنا لينا Ibbenalla li fdejt id-dinja. هنا لينا Spiritu qaddisalla. هنا لينا Trinità qaddisa la wieħed. هنا لينا Imqazza Marija. اطلب لينا Imqazza Ommalla. اطلب لينا Imqazza xibba ta' xbejbiet. اطلب لينا Ta' Kristu. اطلب لينا Il-Knisja. اطلب لينا Tal-ħniena. اطلب لينا Tal-grazzja ta' Alla. اطلب لينا It-tama. اطلب لينا L-iżjed safja. Muxebba. اطلب لينا Bla teba. اطلب لينا Li tistħoq l-imħabba. اطلب لينا Tal-aġeb. اطلب لينا Tal-parir it-tajjeb. اطلب لينا Ta' min ħalaqna. اطلب لينا Ta' min salvana. اطلب لينا Xebba kollok aqal. اطلب لينا Xebba li tistħoq kull qima. اطلب لينا Xebba li tistħoq kull foħrija. اطلب لينا Xebba kollok seta. اطلب لينا Xebba kollok ħniena. اطلب لينا Xebba dejjem marbuta ma' Alla. اطلب لينا Mera ta' qdusija. اطلب لينا Tron tal-erf. اطلب لينا Bidu tal-ferħtana. اطلب لينا Amara tal-Ispirtu Santu. اطلب لينا Amara ta' kull grazzja. اطلب لينا Amara ta' kull tieba. اطلب لينا Guarda mistika. اطلب لينا Torri ta' David. اطلب لينا Torri ta' Lavorju. اطلب لينا Dar ta' Deb. اطلب لينا Arka ta' rabta ġdida. اطلب لينا Bib ta' sema. اطلب لينا Kewba ta' filodu. اطلب لينا Saħħa tal-morda. اطلب لينا Kien tal-midinbin. اطلب لينا Faraċ tal-migranti. اطلب لينا Faraċ tal-imniktin. اطلب لينا Għajnuna tal-insara. اطلب لينا Sultana tal-anġli. اطلب لينا Sultana tal-patriarki. اطلب لينا Sultana tal-profeti. اطلب لينا Sultana tal-apostli. اطلب لينا Sultana tal-martri. اطلب لينا Sultana tal-konfessuri. اطلب لينا Sultana tal-verġni. اطلب لينا Sultana tal-qaddisin kollha. اطلب لينا Sultana mnisla minn l-ewwel teba. اطلب لينا Sultana mtella s-sema. اطلب لينا Sultana tal-Rożarju Mqaddes. اطلب لينا Sultana tal-familja. اطلب لينا Sultana tal-paċi. اطلب لينا
ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. اغفرلنا نطلبوك mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك mulej. ħaruftanna li tneħħi dnubiet tad-dinja. ħedna lina Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. U Alla li rrit li ma tħabbira tal-anġel bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġim Qazza Marija, għatina nitolbuk lilna nistqarruhom Alla li nkunu mejjunin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost iqtejja tas-sema, idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja t-telfin tal-erwieħ. Amen. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirka l-kbirhom Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha. Imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.
It-talba tar-Rużarju twassalna fit-tmiem dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Aħna nkunu magħkom mill-ġdid għada filgħodu fid-9:30. Nistedinkom biex inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna u għal dak kollha fil-bżonn. Inselmilkom.